ġab ċejpa mill-qalb dawn in-nies, hawnhekk ma għandna l-Ministru, ħaqhom ġab ċejpa mill-qalb Xarmejn, il-professur u l-bqija insomma. Però dal-għodu Xarmejn qalet xi ħaġa importanti, qalet jekk il-poplu Malti jobdi u joqgħod kemm jista' jkun ġewwa, hemm xaq ta' dawl li l-pik ta' dan il-virus ma nilħuqx. Dan il-virus ma jinfirex jew ma jinfirex kemm irridu aħna. Minna jiddependi. U għaw il-Ministru, bil-rispet kollu lejk, Ministru, se ngħidha xi fi ħajta fil-sinema m'għandix, inti qiegħataw, vera se nsaqsuk fuq l-ekonomija u se nagħmlu ma nagħmlux, però qabel kollox ejja niddaħħlu ġo moħħna li di ma tiddependix minnu għandhom kemm għandhom u kemm se jqasmu flus, tiddependi minni u minnek u minn Mark u minnu bħala ċittadin imma. Minna tiddependi, din serja, hawn nies qed jaħsbu li mhix serja. Illum l-Italja 100 persuna kull 2 minuti. Kull 2 minuti 100 persuna b'dan il-virus. Mhijiex ċajta di. U allura jien dejjem niġi hawnhekk qudiemkom f'da żminijiet u nitlobkom biex tgħinu n-nies u l-taputtinu tal-Caritas u l-daw u l-oħrajn. Illum qed niġi qudiemkom ngħidilkom please. Uru solidarjetà magħkom, mal-ġenituri tagħkom u mal-kumplament. Toħorġu hekk ma tkom bżonn toħorġu. Tiħdux bidejn in-nies iktar, tanqux in-nies iktar. Imma qed naraw l-Italja. Għaddejjin. Twiebed dawk, eh? Twiebed dawk, twiebed. Għax dik ħaġa importanti, aħna nistgħu nqassru żmien qed tgħidilna l-professur. Nistgħu nqassru żmien, nistgħu ma nilħqux il-pik. Il-pik tafu xi jfisser imutu mijiet ta' nies, Maltin. Dik li tfisser, m'għadux idduru mal-lewsa. U allura, Ministru, fil-waqt li nilqak fil-programm, u jiddispjaċini kelli nagħmel din l-introduction, imma rridu nagħmluha ċara li l-inkwietana mhuwiex l-iktar ħaġa inkwetanti hija di li se ngħidulek illum, imma l-oħra, saħħitna, mhux hekk? Naħseb dina il-messaġġ kien ċar ukoll mill-bidu li l-ewwel priorità assoluta ta' dal-pajjiż ngħid mhux ta' dal-gvern hija s-saħħa tan-nies. U naħseb u rejna biċ-ċar li kull miżura fil-fatt l-ewwel miżuri li ħadna u ħabbarna kien hemm anke minn kritikana fuq hekk, però aħna dejjem għandna ċara li l-prijorità tagħna l-ewwel miżuri hija s-saħħa tan-nies. U nixtieq ninaqgħad miegħek nirringrazzja n-nies kollha li jaħdmu f'dan dipartiment b'mod professjonali li qegħdin jaħdmu. Inti semmejt il-każijiet tal-Italja u kemm qed imutu nies. Jiena ngħid hawn Malta bil-mod kif qed naħdmu kemm diġà salvajna nies. Kemm kieku ma ħdimniex bil-mod kif qed naħdmu qegħdin sitwazzjoni differenti. U naħseb kultant kif jgħidu kull den iħudu bġid, il-fatt li l-Italja tista' tgħid laħqet dak il-livell ta' allarm kienet naħseb ukoll messaġġ li aħna stajna naġixxu qabel u ċertu sitwazzjonijiet li kieku ma minniex ma ħadniex ċertu miżuri li swewna wkoll mela ma swewniex swewna ħafna u ħafna dbatija wkoll. Però bihom salvajna il-ħajjiet u jekk nibqgħu sejrin hekk għandna fejn insalvaw iktar ħajjiet. Naturalment ma tixtieqx tkun Ministru tal-Ekonomija f'da żminijiet vera ma' modija tan-nardi tagħkom. Mela, ħanibdew. Mela li se nagħmlu għadha, se nippruvaw nifhmu eżatt x'se jmissek inti, se tieħu inti xi tfisser għalik daw il-miżuri. Imma wkoll se niċċelinġjawhom u iktar tard se ndaħlu wkoll magħna lil Abigail Mamo illi ovvjament kienu kritiċi ħafna ta' dawn il-miżuri u se jkollna wkoll l-opinjoni tagħha il-mod kif tixtieq l-affarijiet u r-reazzjoni tal-Ministru. Mela, ħanibdew. Qabel l-ewwel miżuri kienu illi il-bolla ara xed ngħid tajjeb dejjem ikkoreġini, il-bolla ma jħallsu biex għalissa, jżommu l-flus tagħha u xejn. It-taxxa jżommu l-flus tagħha u l-flus li ġabru tal-VAT jżommu l-flus tagħhom. Naqblu sa? Qed ngħid sewwa. Issa mbagħad dak jiġu żmien meta jridu jħallsuhom xorta. Mela, ejja ħnibdew nispjega. L-ewwel nett tajjeb li nifhmu s-sitwazzjoni li qegħdin fiha. Ġifieri dana mhu pjaċir ta' ħadd li qed bis-sitwazzjoni u anqas pjaċir tiegħi. Ġifieri kif qed tajjeb inti ma ħsibx li kwalunkwe ministru wara xahar li jaffaċċja daw iċ-challenges ħadd ma jieħu pjaċir. Però aħna mhux baħar tal-Bnazzi, aħna baħar tal-Maltemp, kollha ninsabu fuq l-istess dajsa u allura rridu naraw li nkomplu nikkoperaw flimkien ħalli d-dajsa wasluha fil-port. Ħalli ħajkun hemm il-mewġ u l-Maltemp, però konvint li kfel ibna sfidi oħrajn ikbar, il-poplu Malti ħajjeleb din is-sfida wkoll. U allura bdejna naraw li anke wara li bġurnata bdejna nħabbru fuq pariri mediċi
ċertu miżuri li għandu x'jaqsam mas-saħħa biex nipproteġu s-saħħa tan-nies, bdejna wkoll bl-istess miżuri ekonomiċi. Fil-fatt, ftit tal-jiem ilu ħabbarna l-ewwel set ta' miżuri fejtlu ta' likwidità. Il-jumejn ilu mbagħad ħabbarna t-tieni set ta' miżuri u ħanibdew nikkonsidraw. Mela qed ngħid sewwa jien se jżommhom mbagħad ikollu iħallsuhom wara dan. Mela, ħan nispjegaw is-sitwazzjoni. Inti għandek ħanut sewwa, restorant, li inti bħalma jagħmlu eżempju l-vet, l-ewwel nett jien f'mod is-sitwazzjoni ġiet fuqna dawn l-aħħar 15. Issa inti l-vet u din nixtieq nikkjarifika għax kien hemm min qal isma' di mhux kummedja l-ettatu tal-vat mela dan jekk kala il-ħanut ħajkun qed ibih. Ejja nifhmu li l-vat inti tħallas illum tħalli tkun ġbart qabel. Ta' 3 xhur qabel. Ġifieri inti tħallas ta' Marzu, dak li tkun ġbart Jannar, Frar u Marzu. Issa din ilha 15. Dawk li se jżommu għandhom. U allura dawk qed ngħidu. Dawk il-flus li inti ġbart f'Jannar, Frar u nofs Marzu, żommhom għalissa ħalli jkollok biex taħdem ukoll iktar. Il-gvern mhux ħajgħidlek issa meta tħallsu, mhux ħajżommlok interessi, mhux ħajżommlok multi, għaliex di peress li s-sitwazzjoni aħna hemm diversi xenarjos li qed naraw. Meta nkun qed ngħaddu minnha, ħankun qed niftehmu magħkom li aħna kif qed ngħidu ħankun qed naħdmu magħkom biex f'perjodu twil ta' żmien u li ma jkunx ta' pis ieħor fuqek, inti tkun sa tħallasom. L-istess fejn jidħol l-income tax ta' kull impjegat li inti tkun qed tħallas. L-istess fejn jidħol l-NI ta' kull impjegat li inti tiġbor mingħand il-ħaddiem biex tgħaddih il-gvern. Dak qed ngħidulek żommu ħataħdem bih. Mbagħad ikollu jtur il-qudiem u mbagħad nitkellmu fuq numru ta' xhur. Imma dak qed nitkellmu dak wieħedhom qed nitkellmu bej 400 miljun sissa sa xarejn ħajtilgħu 700 miljun. Dak 700 miljun likwidità għan-negozju biex ikun. Xorta se taħodhom il-gvern imma però qed ngħidulhom isma'. Sakemm ma jfallux għax ma jtukhomx. Imma lek qed ngħidlek anke kif fallu, dak qed ngħidu dak il-pis ħajrfgħu il-gvern. Għalhekk wieħed irid jikkonsidra. Jkollok in-nies bla xogħol ukoll, ma jinsa jitkellmu fuq. Jekk negozju allura ifalli, il-gvern qed jieħu dak ir-riskju qed jifhem li qed jieħdu ma tjerfa' l-pis ukoll. Qed jgħidu għalissa dak ir-riskju ħanħodulek jiena, m'għandekx fejn tħabber rasek fuqu. Issa antik daqsxejn, mela issa mmorru għat-tieni miżuri li ħabbartu. Mela mmorru nagħmlu ftit każijiet. Mela għandna pereżempju xi ħadd ta' restorant illi intom għattulu jew għattula qalqu. Ment għandek il-ħaddiem hemmhekk l-persuna mu qed jaqla xejda letteralment għax għalaq mhux hekk. Issa, u qed tgħidu li se tagħtuh kemm lilu lill-impjegat. Mela hemmhekk jista' jbenefika minn diversi inizjattivi. L-ewwel nett għaddejjem diskussjonijiet mal-banek u fil-fatt illum diġà wkoll ħabbru xi miżuri oħra fejn eżempju moratoriums. Il-fatt li aħna minna diversi garanziji, il-fatt li tkellimna fuq livell ta' Kummissjoni Ewropea u neħħu regulations, illum il-banek qegħdin f'pożizzjoni li ma kinux qabel li jistgħu jagħtu moratorium. Fil-fatt illum anke kien hemm bank ieħor li ħabbar anke sa 6 xhur u 12 xahar moratorium kemm fuq personal loans, kemm fuq private loans, business loans u anke house loan. Ġifieri ħalli f'hekk sew, jekk jien għandi loan u taqaf li l-paga jew l-paga naqsit li jew x'ewwejat imdenden, jien nista' ngħid il-bank isma' dawn l-4 xhur sakemm jgħaddi l-virus. Nista' ma nħallsek. Fil-fatt il-bank jgħidli okej. Fil-fatt il-banek qegħdin jitkellmu fuq perjodu ta' 3 xhur, 6 xhur u anke sena. Jiġifieri hemmhekk qed naraw li kemm jista' jkun il-peace ta' responsabilità ta' mara ta' raġel li għandhom house loan. Sewwa u li qed jinkwitaw li forsi jista' jkun ikollhom problemi fuq ix-xogħol. Tal-inqas ngħidu l-isma' fejn jidħol il-house loan qed tintuk moratorium bis-saħħa ta' leġiżlazzjoni li għamilna sabiex inti dak il-piss ma tieħdux. Fejn jidħol eżempju il-restaurants jew kwalunkwe negozju ieħor, eżempju self-employed. Sewwa f'dak il-każ qegħdin ngħidu aħna. Mela, aħna ppegjajna jiġifieri għedna ejja nassuguraw paga ta' 800 euro għal kull persuna. Għaliex, aħna rridu bħala gvern qed nerfgħu responsabilità dik li ngħidula safety net. Jiġifieri, f'worst case scenario, l-ar ħaġa li tista' tiġri, bħala gvern qed niggarantulek paga ta' ftit iktar minn minimum wage. Aħna qed ngħidu dak l-ar każ li jista' jiġri, aħna qed nitlu garanzija biex ħadd ma jispiċċa. Qed tiggarantilhom paga ta' minimum wage. Għax jekk tispiċċa bla xogħol, inti qed imma tkun tispiċċaj bla xogħol. Iktar. Issa għaliex nista' nagħmel dal-punt jekk jogħġbok. Hekk spiċċaj bla xogħol. Inti se tieħu u tajjeb ħafna għax żidtu il-benefiċċji tal-qatt ta' 800 euro. Għal dak il-każ temporanju. Temporanju. Għax aħna qed naraw. Mela, ħan nispjegaw daqsxejn di fil-kunċett. Mela, bħalissa hawn 3 teoriji fid-dinja li qed jiġu. Hemm min qed jara sitwazzjoni li din qed tara tispiċċa Mejju, Ġunju u hemmhekk imbagħad nerġgħu nibdew naraw, hemm min qed jara li di ħattawwal sa Diċembru, hemm min qed jara sena u nofs. Aħna bħala gvern bdejna l-ewwel Ministru tal-Finanzi jalloka ammont ta' finanzi ejja naħdmu b'dan l-ammont bħalissa.
U minn dak inti toħroġ il-miżuri, sewa, tibda tara kif l-aħjar miżuri tista' toħroġ. Okay. Ma jfissirx li dak ikun kif diġet l-aħħar Le, pakket. no, right, għax ħanna sista sena. Għaliex, imma biex nifmu dal-konċett. Bħalma minna fis-settur tas-saħħa li kull ġurnata bdejna nħabru ċertu miżuri, aħna konna f'sitwazzjoni fejn kienu qed jgħidulna dawn il-miżuri tal-ekonomija titħabbruhom il-bieraħ mhux illum. Mbagħad kellna min qed jgħidna ma titkomplu tiddiskuti. Allura għedna ejja nibdew nħabbru l-ewwel pakkett ta' miżuri. Ħalli dak li jkun jista' jserraħ rasu li worst case scenario aħna l-gvern ħajjidħol għalih anke b'safety net. Et nifhem li intom tistgħu tirrevedu, tistgħu tirranġaw l-affarijiet u tistgħu tbidlu u tistgħu iżidu. Sa si qabel ġej dal-programm kont għaddi b'diskussjonijiet mal-korpi kostitwiti. Tajjeb, proset, ħafna. Imma x'għandna fuq il-mejda llum nistgħu nitkellmu. Mela, self-employed. Għandek daqsxejn. Kemm se tieħu dali għal-restorant biex jiddefendi lil Maltin da mela? Self-employed li ħajkun li għala il-ħanut tiegħu, aħna qed ngħidulu li ħankoprulek 3 ijiem għax inti tkun qed timpjega n-nies miegħek, 3 ijiem minn 5 tal-paga tiegħek fuq 800 euro, ġifieri 480 euro. U kull impjegat, ta' kull impjegat li nimpjega ħankoprulu wkoll 320 euro. Apparti l-affarijiet l-oħra tal-likwidità, apparti li qed tħallas income tax, tħallas VAT, tħallas taxxi Imma oħra. da hekk huma magħluq. Il-kumplament li huma eluf daw, ta' minn fejn se jġibhom. Jiġifieri jekk tippermettili, għadni kif kontent nara press conference l-Ingilterra, jien Boris Johnson qed jitkellem ma naqbilx miegħu ġifieri ma kox nivvotalu, però fuq di impressjonani ħanajdlek. Da qal Senatu 80% il-nies kollha bħal daw tar-restorant, pereżempju li mhumiex jaħdmu, 80% tal-paga capping ta' 2700. Mela ara. Jiġifieri daw għalmenu sarħu moħħhom li mhux se jitkeċċew. Inti jisa kettaj. Jekk nitkeċċa mbagħad nieħu dawk it-800, jekk kieku tajthomlhom meta qegħdin hemm ġew, dal-punt. L-ewwel nett eżempju dis għallum konna qed niddiskutuha mal-korpi kostitwiti, isma' jekk aħna nofru semmek, intom tagħmlu garanzija però ma jitkeċċa l-ebda ħaddiem, u ovvjament jibdew iktar diskussjoni. Skont kemm ħattum, skont Għallhom il-Prim Ministru Ingliż, għallhom jien se ngħidilkom biex intom tgħinu lil ħaddiema. Le naqbel miegħek. Għalhekk qed ngħid. Jiġifieri id-diskussjoni għalhekk qed ngħid. Tihom il-paga u keċċuhom, ma tarax. Imma x'qed jgħid, qed jgħid ejja nżommuhom fuq ix-xogħol. Mhux intuhom l-unemployment. Le, ma mhux hekk jidi. L-ikbar sommet joħduha tiskeċċew, Ministru. Le, dik hija safety net. Dik hija biex aħna niggarantixxu u nserħu ras in-nies li worst case scenario ħammur. Aħna diġà għedna li dan kif qed inkomplu niddiskutu, imma tal-inqas għandna biex nibdew. Bidu. Issa, kull pajjiż għandu il-metodu tiegħu kif jagħmel. Ma jfissirx bil-fors li l-mudell Ingliż japplika lilna. Ejja niftakru sa xarejn ilu aħna, il-mudell li konna nimplementaw aħna fl-ekonomija tagħna kien differenti mill-kumplament tal-Ewropa li wassalna l-akbar tkabbir ekonomiku. Jiġi kulħadd irid jaħseb bil-pjan li jgħod għal-pajjiż tiegħu. Aħna gżira, l-ekonomija tagħna nafuha kif hija diversifikata li hija differenti wkoll. Hekk tista' tagħtini xort answers għax għandna ħafna x'insaqsu. U qed jikbu n-nies u jinsaqsuna wkoll. Mela, issa hemm nies li mhux ħalaqtuhom imma u b'responsabilità. Pereżempju, kitbuli ħafna hairdressers. Jibbenefikaw diġà qed jagħmel ħabda. Aħna qedna meta tajna l-eżempji, edna eżempji u oħrajn. Ovvjament f'konferenza ma tistax toqgħod. Iva rajt qed insaqsik issa. Kull negozju li jagħla u għandu basically kważi zero sales qed ħajkun qed jaqa' taħt dik l-iskema. U diġà ħarġnija b'hairdressers, nail technicians u dal-ħwienet kollha self-employed. Aħna din hemmhekk biex nipproteġu l-ħaddiem kemm jista' jkun. Worst case scenario, però wkoll biex naraw kif inkomplu ntejbu fuq. Aħna nifhmu li dak il-hairdresser kienet ibati qed jagħmel ħiltu kollha biex jaħdem u anke ħabba s-saħħa tal-klient tiegħu għalaq, allura aħna ma nistgħu qatt nabbandunaw il dik il-persuna, aħna nerġa' ngħid. F'dis sitwazzjoni mhux pjaċir tagħna mmedin kollha fl-istess daqsa. Tiftakar Ministru biex mhux għax tifakrek jien, imma anke għandek ħanut, barra li għandu l-impjeg mela m'għandux qrieħ. Għalaq jew se jgħalaq, jew ma marlu ħadd. Imbagħad għandu l-impjegati taħallashom. Imma mbagħad għandu il-kera 300, 500, ta' ġifieri, 1000, 2000 fil-ġimgħa. Għalhekk hemm ċertu miżuri li meta eżempju rajna sitwazzjoni li ħanalqu li għednilhom biex jagħlqu ċertu negozju għaliex inti għandek ċertu force majeure jew kellha ċertu fil-loans li dak jekk inti tagħlaq fuq l-aver ta' saħħa inti l-kirja tista' tevitaħħa. Dawk ħadnihom fiċ-ċirkustanzi wkoll li wkoll fil-fatt hemm ċertu negozji li peress li għednilhom jagħlqu l-kirja ma tkunx għadha tiġi sospiża ħnejdu hekk.
Apparti minn hekk qed ngħidu. Qed jagħmlu hekk ukoll, ġifieri. Iva, qed jagħmlu. Ħanibdew minn hawn. Inti hemm barra għandek taħlita ta' nies. Iġbirna ċemplu li negozji qalu li isma' Silvio, qalu li aħna morna tajjeb fis-snin passati u lil-ħaddiema ġa kellimnihom li qalu li eżempju kien hemm wieħed fis-settur l-istess tar-restaurants. Marru tajjeb għalien il-ħaddiema laqajthom kollha qedtilhom daw it-tliet xhur jiġri xiġri jiena faddalna u ħankun qiegħed nikkaverja l-paga tagħhom. Kellna sitwazzjoni wkoll ta' eżempju restaurants li qalu isma' dal-mudell bħalissa din nagħlqu però opportunità xi nies xorta jridu jiklu li qalbu l-prodott tagħhom għal take away. Jiġifieri ejja ninċentivaw ukoll, ejja naraw li nagħtu l-kuraġġ in-nies li naħsbu daqsxejn ukoll differenti, li dak il-negozju li nistgħu nsalvaw b'daqsxejn ħsieb nistgħu nsalvawh. Fl-aħħar mill-aħħar kull għajnuna li nagħtu. Tinsix però illi jekk inti mbagħad jiena qiegħed id-dar u m'għandix xogħol jew meddet, ma tantx se nordna take away, insajjar waħda d-dar ħax ġini iktar għalja u kort taradi. Però ħanibdew mhux kull meta jieqaf id-dejqaf kollox. Mhux kull negozju muqaf ukoll. Ġifieri hemm maġġoranza biex ngħid kollox biex ma nagħtix l-impressjoni li hekk, però mbagħad għandek eżempju naf għandek sitwazzjoni bħal supermarkets dak għandhom jissussidjaw l-oħrajn. Għandek kostruzzjoni. Miskom tiċċarġaw ftit iktar. Ejja nifhmu li hemm diversi modelli u għalhekk id-deċiżjonijiet ma jridux jittieħdu maġlin iktar minn kemm suppost. Se morru għall-break, se nsaqsik meta niġu lura. Fuq dawn ix-xarej li flina ngħidlek li hawn ħaġa tajba